Bil-ħsieb li tħeġġeġ lin-negozjanti lokali jisfruttaw id-dinja tat-teknoloġija tal-informatika u jtejbu l-kompetittività tagħhom, l-Awtorità Maltija dwar il-Komunikazzjoni nediet kors b'xejn biex jibdew joffru l-prodotti u s-servizzi tagħhom online. Il-kors magħruf bħala e-Businessify se jsir b'investiment ta' 321,000 euro minn fondi Ewropej. Statistika uffiċjali turi li 60% tal-Maltin mhux joqogħdu lura milli jixtru u jordnaw servizzi li jkunu jeħtieġu minn fuq l-internet. Matthew Bezzina, sit ta' kumpanija tal-kiri tal-karozzi, kien minn ta' quddiem li jara fil-potenzjal tat-teknoloġija biex ikabbar in-negozju tiegħu. Is-Sur Bezzina qal li permezz ta' inizjattivi bħal e-Businessify persuni mħajra jiftħu negozju qed titwittilhom it-triq sabiex jistabbilixxu s-servizzi tagħhom fuq l-internet. Importanti li persuna jrid juża t-teknoloġija u mhux juża t-teknoloġija li teżisti dejjem jara kif jista' jimmeljora it-tip ta' teknoloġiji li qed jiġu żviluppati li fl-aħħar mill-aħħar ħajwasal profitabilità aħjar u sostenibilità fil-business tiegħu. Ukoll biex ikkompeti ma' Waqt it-tnedija, Joseph Sejkel, IT Manager tal-Awtorità, qal li x-xiri minn fuq l-internet qed ipoġġi lil Malta fuq quddiem fl-Unjoni Ewropea. Qal li l-kors huwa akkreditat u se jiġi offrut online bla l-kors jibda f'Ottubru li ġej. Aħna nafu li x-xerrej Malti lest biex jixtri online, kif fil-fatt huwa wieħed mill-iktar bħala member state aħna l-iktar fil-fatt li nixtru online jew huwa t-tieni l-iktar nixtru online minn pajjiżi oħra fl-Ewropa. F'dal każ se nkun qed naraw li kemm jista' jkun min jagħmel dat tip ta' xiri, jkun jista' anke jagħmel dat tip ta' xiri minn businesses li huma Maltin stess. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm is-segretarji parlamentari Aron Farrugia u Silvio Xkembri li fissru dan il-kors bħala katina li taqqat id-dinja diġitali tal-kummerċ mal-komunità tan-negozju lokali.